Mal-80% tal-Maltin iħossu li għandhom level medju tal-għajxin taħħom, fi miħor iħossu għom part mill middle class. Dan minn studju li għamil l-istatistiku dr. Vincent Marmara għall ufficio tal-President li organizza ir rabedizzjoni tal-Konferenza Nazjonali l-Istat tan nazzjon Għal-mod kif tħoss il-level taħħin tiħak 80.6% wieġbu li għandhom level medju taħħin, Zieda ta' kważi 2% fuq sena ilu, fil-waqt li 12.2% għallu li għandhom level ola mill-medja dan fi zida minima fuq sena illu. 7.2% għallu li għandum level tajxin taħt il-medja. Fl-studio li sar b'kampjun ta' fuq l-1000 persuna fil-periodu tal-kampanja elettorali li għaddit, wara kol zida ta' kważi 6.5% fil-Maltin li jħossu li l-għada taħħom setkun aħjar sena oħra. Fil-fat da' untelaw għal 45.5% minn 39.1% il-sena l-oħra ma żewġ terzi tal-Maltin għallu li huma kuntenti u 70% tal-Maltin jħossu li rnexxew f'ħajjithom. Kien hemm ukoll zida fuq sena ilu fil rata tal-Maltin li jħossu li l-qada finanzjarja hija aħjar. Hawnhekk kien hawn titib ta' 2.5% minn 26.7% għal 29.2%. Kważi wetu 70% tal-Maltin għallu li ma jixtiqux li twildu f'pajjiż ieħor filwaqt li 25% wiġbu iva. L-istudju dwar temi oħra. Hawnhekk ħareġ li l-familja tibqa' l-aktar punta referenza n-nies, b'aktar minn tlet quarti li għamlu għazlit importanti fħajjitom wara li jitkelmu mal familja Il-familji ma' jusa minn 85% tal-Maltin li minna jiġu malma l-aktar ir rispet u l-valuri. Dwar il-reliġjon, zidet berba punterba fil rata ta' dawk li wieġbu li mu importanti xejn il-reliġjon deċiżjonijiet li jihdu fħajjitom. Il-lingwa Maltija baqet l-aktar lingwa primarja l-71.3% fil-waqt li kemm il-Malti u kemm l-Inglis u ma' jusa bħala zewċ lingwi primarji minn aktar minn 20 Dwar l-importanza tal-politika fil-ħajja tan-nies, ir-riżultati kienu aktar bilanċjati, bikżi terz kull wieħed i wieġbu li l-politika hija importanti ħafna jew insomma jew lanqas xejn, rispettivament. Aktar minn 30 fil-mija u li mhux għall-istess partit fl-elezzjonijiet. Ma tlet ta' dawk li partecipaw fl-istudju għalu li l-medja t-rapporta jow insomma jow lanqas xejn mis suġġetti li jikkonċernaw l nies Il-televizjoni u l aktar sur segwit tal ahbarijiet segwit mill links tal-portals għal-ahbarijiet fuq Facebook. 87% għalu kon li dak li jġri barra minn Malta jaffetwa aktar li l-pajizna fil waqt li meta mis-sosijad u l-ħtijġa ta' ħaddima barranin f'pajizna l-akbar mod sa' dawk li wieġbu għalu li l-ħtijġa ta' dawn il-ħaddima f medju. l-aktar setturi importanti biex l-ekonomija tkompli tikber u ma' il-turizmu, il settur tal-ħwienet u ristoranti u servizzi finanzjarji.